Ir-raġel li prova jisraq armla li kienet pronta ħadetlu ritratt ingħata sentenza ta' 2 snin ħabs. Il-ħadd filgħodu armla residenti Birkirkara sabet ma' wiċċa lir-raġel f'dara. Jirriżulta li l-mara semet xi ħsejjes waqt li kienet id-dar u kif marret tiċċekkja jisabet lil dan ir-raġel bil-portmoni tagħha f'idu u jirnexxilha twaqqagħ u ħadet lura il-portmoni. Iqgħidet li ħadet ir-ritratt tar-raġel hekk kif bdiet tistaqsi x'kienet jagħmel fid-dar tagħha bir-raġel jibqa' kalm flok ħarab jiġri. Ir-raġel ġie arrestat ftit tal-ħin wara u tressaq il-qorti llum u wieġeb ħati tal-akkużi kollha miġjuba kontrih. Ir-raġel li huwa Taljan Fabrizio Carucci li għandu 50 sena m'għandu l-ebda indirizz fiss f'Malta. L-ispettur semma kif ir-raġel kienet jiskonta sentenza sospiża u kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu meta ngħata l-libertà proviżorja. L-avukat tad-difiża qal li l-klijent ibati mill-vizzju ta' droga u li sa issa għadu ma ngħata l-ebda għajnuna. Il-Maġistrat Neville Camilleri talab lid-direttur tal-ħabs biex jagħti l-għajnuna l-akkużat u anki jgħinu jlesti programm ta' riabilitazzjoni.